Min fastidju fuq il-post tax-xogħol għal abbuż fil-finanzi. U ma dawn uħud mill-akkużi serji qed jaffaċċja l-kap eżekuttiv tat-Teatru Manuel Massimo Zammit, persuna oħra f'kariga għolja fis-settur kulturali, illi spiċċa kellu jiġi sospiż. Zammit qed jaffaċċja akkużi li jvarjaw minn nuqqas ta' maniġġar fil-finanzi għal abbużi li seħħew fuq il-post tax-xogħol kif ukoll nuqqas ta' imġiba professjonali. L-erba' Massimo Zammit ġie sospiż b'effett immedjat b'nofs paga mill-bord ta' tmexxija tat-Teatru Manuel wara stqarrija illi ħarġet mill-Ministeru tal-Kultura u l-Arti immexxi mill-Ministru Owen Bonnici. Jidher li f'dan il-każ kien hemm impjegata tat-teatru illi allegat li Massimo Zammit kien għamel xi avvanzi fil-konfront tagħha. Dan fil-waqt li ħaddiema oħra kienet aċċennat li bl-aġir tiegħu Zammit kien qed joħloq ambjent li wieħed ma kienx komdu jaħdem fih. Dawn iż-żewġ impjegati kienu qalu b'kollox lill-management lis-segretarja permanenti u li-Chief of Staff tal-Ministru Owen Bonnici. Issa jidher li dwar dawn l-akkużi serjissimi inħatar bord estern li tkellem ma' numru ta' ħaddiema u ħejja rapport li kien ippreżentat lill-Ministeru iktar kmieni dan ix-xahar. Fl-istess perjodu meta hu stess kien taħt il-lenti minħabba l-iskandlu ieħor tal-Orkestra Nazzjonali. Dan ir-rapport rigward dak li seħħ fit-Teatru Manuel irrakkomanda li ssir investigazzjoni aktar profonda dwar dawn l-allegazzjonijiet bil-każ ikun riferut lill-Pulizija. Din it-tielet sospensjoni fi ftit ġimgħat minn entitajiet fis-settur kulturali li jaqgħu taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Owen Bonnici. Bonnici qed jaffaċċja bosta kritika biex jirriżenja mill-kariga tiegħu wara li ma ħax azzjoni fil-konfront ta' akkużi serjissimi ta' fastidju sesswali fl-Orkestra Nazzjonali. Akkużi li huwa stess ammetta li kien ilu jaf mis-6 ta' Settembru li għadda. Ta' dan ġiet kellimni ftit jiem qabel ir-riżenjat. Ġifieri hija ġiet kellimni fis-6 ta' Settembru u rriżenjat ftit tal-jiem wara. Bil-Ministru jagħmel kważi 20 jum siket sakemm fl-24 ta' Settembru ħarġet littra ta' riżenja ta' din l-eks impjegata biex imbagħad xahar wara kellu jitkellem bil-fors wara l-istorja ħarġet fil-midja.